Sigħat biss wara li nħatta l-President ġdid ta' Franza s-Soċjalista François Hollande ħabbar li fit-tmiem l-ewwel laqgħa tal-Gabinett li se jkun qed inaqqas is-salarju tiegħu u tal-Ministri bi 30%. Passi simili ttieħdu fl-aħħar ġimgħat u xhur f'numru ta' pajjiżi oħra Ewropej, fost oħrajn fl-Ingilterra, il-Finlandja, il-Bulgarija, l-Italja, il-Bosnja u l-Irlanda. Fl-Ingilterra l-ewwel pass tal-Prim Ministru David Cameron kien li jnaqqas is-salarju tiegħu u tal-Ministri b'5%. Fl-Irlanda l-Prim Ministru Enda Kenny ħa l-istess pass li ħal Prim Ministru Ingliż. Fil-Finlandja wkoll bħala parti mill-isforz biex ikompli jonqos id-deficit, il-Ministri naqsu s-salarji tagħhom bil-għan li juru li huma wkoll se jkunu qed jagħtu s-sem tagħhom. Fil-Bulgarija l-Prim Ministru Bojko Borisov mhux biss ħa deċiżjoni li friża s-salarji tal-politiċi iżda kien propost li dawk li ma jattendux il-Parlament jibdew ikunu multati. Fl-Italja l-Prim Ministru Mario Monti mal-ħatra tiegħu qal li kien qed jirrifjuta li jieħu l-ħlas ta' Prim Ministru. Pajjiż ieħor fl-Ewropa fejn il-Ministri raw is-salarji tagħhom jonqsu bi 15% kien il-Bosnja. Bil-kontra ta' dan, f'Malta, xarejn biss wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-membri kollha tal-Gabinett bla ma ħabbru xejn fil-pubbliku żidu s-salarju tagħhom b'500 € fil-ġimgħa jew b'26,000 € fis-sena. Mill-aħħar elezzjoni ġenerali sa' s-sena l-oħra, id-dħul iddikjarat ta' Lorenz Gonzi u l-Ministri fil-Gabinett tiegħu kien li laħħaq il-5 miljun €.